Inselmulkom u nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Illum ġejna fuq is-sejt tal-Marsa Junction Project, però mhux ħanitkellmu fuq il-flyovers. Għaliex? Għax il-flyovers nerġgħu nitkellmu fuqhom lejn l-aħħar tas-sajf meta waħda minnhom tkun waslet biex tinfetaħ. Minflok illum ħammorru taħt il-flyovers għaliex hawnhekk qed issir ħidma kbira u la issa meta għaddej ix-xogħol u lanqas la jitlesta x-xogħol mhux ħajkun jista' jidher dan ix-xogħol. Infrastructure Malta qed tagħmel xogħol kbir ta' servizzi minn taħt l-art. Qed isiru elettriku, ilma, drenaġġ, telekomunikazzjoni u anke sistemi tal-qugħ tal-ilma tax-xita. F'kollox taħt l-art bejn Triq Aldomoro u Vjal Santa Lucia, Infrastructure Malta qed tgħaddi aktar minn 15 il-kilometru ta' servizzi. Dan ġifieri iktar mit-tul ta' Għawdex. Mela nibdew mill-elettriku. Taħt toroq bħal Triq Aldomoro, Triq Santa Lucia f'daw l-inħawi, għaddejjin dat tip ta' cables tal-elettriku li huma parti mis-sistema tal-elettriku li tista' tek kruċjali għal pajjiż dawk li jaqdu il-power station ta' Dellimara ma' dik li darba kienet il-power station tal-Marsa. U allura minn taħt l-art hawnhekk tista' tgħid li għaddejjin dal-pajpijiet tal-elettriku li bihom jissupplixxu irħula fl-inħawi tal-Marsa Junction Project. Dawn qabel kienu mirduma taħt it-terrapien, imma issa kif qed taraw qegħdin eżibiti hawnhekk biex meta jkun hemm problema kemm jiġu u jirranġaw mill-ewwel. Mela bħalissa imxu warajja għaddejjin minn waħda minn dawn il-mini li jissejħu walk-through culverts. Kif qed taraw hawnhekk mal-ġemp għaw il-cables kollha imwaħlin. Issa f'każ li jinqala xi ħsara, il-ħaddiema kemm jinżlu għaw bħalma qed nagħmel jiena u jirranġaw fejn ikun hemm bżonn. U bekk ma jkunx hemm għalfejn tinqala triq mill-ġdid, anzi kollox jibqa' organizzat u t-tiswija ssir minnu fih. Din iż-żona tal-Marsa Junction Project qed isiru iktar minn 3.2 kilometri minn dawn il-mini. Iżda hemm iktar f'dan il-proġett għaliex taħt l-art għaddejjin ukoll kilometru u nofs ta' kanal ta' dranċ. Eżempju, minn hemmhekk ġejja kanna partikolari illi tibqa' sejra f'dik li nsejħu la tappiera biex jekk ikun hemm xi inspection jew inkella jkun hemm xi ħsara jinżlu fiha u ma ssirx ħsara li triq u l-flyovers. Għaddejjin ukoll 2 kilometri u nofs ta' pajpijiet li jwasslu l-ilma tax-xorb f'ħafna lokalitajiet u aktar minn 4 kilometri ta' pajpijiet tal-cables tal-internet u telekomunikazzjoni. Fl-aħħar nett biex it-toroq u l-flyovers ma jarqux meta tagħmel ix-xita, taħt l-art se jkollna wkoll 6 kilometri ta' katusi biex l-ilma jgħaddi minnhom. Biex niftehma hawnhekk ikun hawn spral biex jinżel l-ilma u jmur fil-katusa. Sa dan it-tant Infrastructure Malta kompli għaddejja wkoll bil-bini tal-pedament ta' dawk li ħajkunu il-flyovers. Daw qed jinbnu son kolonni tal-konkos u jiddaħħlu fl-art, żewġ solari taħt l-art. Kollox la jitlestew il-flyovers mhux se jkunu jidhru imma taħt l-art se jkun hemm mal-460 waħda tal-konkos. Kif int ħabib tiegħek? Ħanieħdu 5 imma l-ħaddiema le għax jibqgħu għaddejjin bix-xogħol biex ikunu on schedule jew għaliex le, forsi daqsxejn qabel. Daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Ekku biex iżommu ruħkom aġġornati dejjem iħtlu fuq is-social media kollha ta' Infrastructure Malta u aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.